Matul is-sena 2016 inqefqa' fis-sigurtà soċjali laħqet 1.6 miljun euro. Ftit aktar minn 70 miljun aktar mis-sena ta' qabel. L-akbar żieda fis-sistema tas-sigurtà soċjali kienet fil-benefiċċji kontributorji ewlen infosthom il-pensjonijiet. Fil-fatt iż-żieda fil-pensjonijiet illi tal-Gvern Laburista anki matul dik is-sena rat nefqa' ta' aktar minn 44 miljun euro fuq is-sena ta' qabel. Dan ħareġ minn statistika li pubblika l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO. 36% tal-Maltin irċivew forma ta' benefiċċju soċjali, fost l-oħrajn matul l-2016 bin-numru ta' pensjonanti kienu jgħoddu qrib id-90,000. Ħallu għajja l-aktar lokalità li fiha ġew irreġistrati nies li jieħdu benefiċċju ras għal ras, dan anki minħabba li hemm qatt ta' residenti fl-isptar u residenza għall-anzjani San Vincenz de Paul, imbagħad l-inqas lokalità kienet is-Swieqi. Kienu ftit aktar minn 2% li matul l-2016 ħadu l-benefiċċju tal-qatt, bil-maġġoranza tagħhom ġej minn raħ l-kwiet taż-żebbuċ għawdex. 8.5% irċivew il-benefiċċju tal-mart 3 snin ilu fil-waqt li fl-istess sena it-taxxa fuq il-benefiċċji soċjali imħallsa fi flus kontanti laħqet ftit aktar minn 33 miljun euro, kważi 2 miljun anqas mis-sena ta' qabel. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.